Għat-tielet sena konsekuttiva tnediet l-inizjattiva Rigal b'imħabba minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela u Giorgia May. Dan sar waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis fil-għaxija fi Pjazza Kastilja fejn inxtielet ukoll is-siġra tal-miliet għal żmien il-festi minn Giorgia May. Waqt din il-konferenza Mart il-Prim Ministru appellat biex mit-12 ta' Diċembru minn kmieni filgħodu familji u individwi li jkunu qed jixtru rigali jinvestu f'rigali ieħor jħalluh taħt l-istess siġra tal-miliet fi Pjazza Kastilja. Jistgħu jagħmlu dan mit-12 ta' Diċembru sal-21 ta' Diċembru. Kif ferraħna ħafna tfal fis-sentejn preċedenti, jiena konvinta li bil-ġenerożità tal-Maltin u l-Għawċin kollha se nkunu qed nerġgħu nferħu ħafna tfal Maltin u Għawċin. Dr. Lidja Bela ħabret ukoll l-inizjattiva ta' din is-sena hija waħda b'differenza u ħabret li grazzi għall Kunsilli Lokali ta' Malta u Għawdex se jkun hemm il-possibilità li l-pubbliku jħalli r-rigali fil-lokalità rispettiva biex aktar tard imbagħad dawn jinġibu fi Pjazza Kastilja lejliet li tingħalaq l-edizzjoni ta' din is-sena. Dr. Bela spjegat ukoll li l-aħħar ċans biex jinġibu rigali se jkun il-21 ta' Diċembru. Dakinhar fil-għaxija se jkun qed isir spettaklu mill-isbaħ u tul il-ġurnata se jiġu organizzati attivitajiet fi Pjazza Kastilja permezz ta' villaġġ tal-miliet. Dan fost oħrajn se jinkludu spettaklu ta' mużika u kunċert mill-banda tal-Forzi Armati. Mart il-Prim Ministru rimarkat ukoll l-iskop ewlieni ta' din il-konferenza dik li jiġi assigurat li f'pajjiżna ma nħallux tfal mingħajr il-ferħ ta' rigali f'dawn il-jiem sbieħ tas-sena. Fil-fatt dawn ir-rigali li se jkunu qed jinġabru se jkunu qed jingħataw lil tfal li għandhom sa 12-il sena. Dr. Lidja Bela ringrazzjat ukoll il-forzi tal-ordni kollha li fl-aħħar sentejn li fihom saret din l-inizjattiva għennu mill-bidu sal-aħħar fit-tqassim tar-rigali. Kien hawn li sostniet li l-forzi tal-ordni ser jerġgħu jkunu qed jgħinu jipparteċipaw mill-ġdid fl-edizzjoni ta' din is-sena.